Il-ktieb di Spazju Kreattiv Art Collection ta' Toni Sant huwa l-ktieb li fih jirrakkonta l-20 sena ta' storja viżiva ta' Spazju Kreattiv. Fih jiġbor il-kollezzjoni Sinjura ta' artifatti differenti minn artisti lokali u anke barranin li jinsabu fl-inventarju ta' Spazju Kreattiv. L-eżerċizzju li sar biex dan il-ktieb jiġi pubblikat kien marbut ma' dan il-ħsieb li mhux biss qed nikkommemoraw l-istorja sal-lum il-ġurnata, l-istorja ta' parti mill-istorja tagħna li hija l-arti kontemporanja, l-arti viżiva, imma wkoll huwa preparament ta' kif ħanibdew naħdmu fil-futur fuq dan l-aspett ukoll. Ġifieri il-futur u l-passat huma ħaġa waħda fil-ħsieb tagħna. L-awtur ta' dan il-ktieb Toni Sant esprima s-sodisfazzjoni tiegħu hekk kif Spazju Kreattiv qed ifakkar li modi, imma wkoll jaħdem għatih biex ikompli jagħti spazju lill-arti kontemporanja. Il-Ministru għall-Arti u l-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li l-anniversarju ta' Spazju Kreattiv huwa pass importanti għal din l-entità.